Il-banda tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe ta' Ħalkirkop għat-tieni darba qed tagħmel ġemellaġġ ma' banda barranija. Din id-darba l-banda Maltija se tingħaqad mal-banda Alfio Pulvirenti ta' Comiso. Simon Attard, il-President tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe, spjega kif din hija opportunità sabiħa sabiex il-banet jitalmu minn xulxin. Huwa spjega kif għadha se ssir l-ewwel parti ta' dan il-ġemellaġġ fil-Belt. Ġemellaġġ mużikali ħajibda għada fil-Belt Valletta, ħajibda fid-9:30 fi Pjazza Kastilja, hemmhekk se jibda marċ bejn iż-żewġ banet, marċ alternat mat-toroq prinċipali tal-Belt, jgħaddi għal Tri Repubblika, jwassalna sa Pjazza San Ġorġ, hemmhekk ħanagħmlu xi siltiet flimkien iż-żewġ banet, u mbagħad inkomplu għall Knisja ta' Sant Wistin fejn hemmhekk ħajkonna kunċert ta' madwar is-siegħa mill-banda ta' Comiso, diretta mill-Maestro Salvatore Scambari. Il-President tal-banda minn Comiso, Concetta Cipolla, saħqet kif għalkemm ma jitkellmux l-istess lingwa permezz ta' dan il-ġemellaġġ iż-żewġ banet se jingħaqdu flimkien fil-lingwa universali tal-mużika. Il-Ministru tal-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici saħaq kif attivitajiet bħal dawn mhumiex biss importanti għas-soċjetajiet ikkonċernati iżda wkoll għall-kultura f'pajjiżna hekk kif ikomplu jġedduha u jsettquha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.